ħallas deċimali, aħseb deċimali. Hekk kien jgħid ir-riklam ta' meta bdew jintużaw l-ewwel darba il-flus deċimali tal-munita Maltija bħallum 40 sena ilu. In-nofs lira Maltija bl-istampa tal-monument tal-Assedju l-Kbir. Il-munita tal-10 ċenteżmi bl-istampa tal-bastiment tal-Gran Mastru d-Derowan. 40 sena ilu bdew jintużaw ukoll il-muniti tal-5 ċenteżmi, taż-2 ċenteżmi u taċ-ċenteżmu tal-munita Maltija. Ma dawn 40 sena ilu bdew jintużaw ukoll il-muniti tal-millesmi, it-2 mils, it-3 mils u l-5 mils. Dawn kienu l-ewwel set ta' muniti deċimali tal-lira Maltija minn wara l-indipendenza. Il-bidla għad-deċimali ġiet introdotta b'kampanja f'Jannar tal-1972 wara li f'Settembru tas-sena ta' qabel kien hemm l-approvazzjoni tal-Parlament. Fl-1986 beda jintuża set ġdid ta' muniti deċimali ta' flus Maltin li fuqu kienu jidhru flora u fawna tal-Gżejjer Maltin. Mill-ewwel ta' Jannar tal-2008 dawn il-muniti saru parti mill-istorja meta ma baqgħux jintużaw minħabba li pajjiżna adotta uffiċjalment il-munita Ewro.